Fil-fatt tara pereżempju interessanti aħna il-parroċċi l-qodma tagħna l-qdem pereżempju taż-Żejtun, Santa Katarina. Għaliex Santa Katarina hija qaddisa Biżantina. Kellek mbagħad bdew jagħmlu peress li l-Normanni kienu pro il-Papa mhux Kostantinopli, li pro Ruma. Bdew ibidlu l-ismiet tal-qaddisin tal-kappelli, pereżempju għaw ir-Rabat hemm kappella jgħidula San Mikil Sinċir, jew San Mikil Sanċir. U ħadd tipprova jistaqsix il-Madonna ħodi. Ormand kienet li din kappella kienet propjament ta' San Ċirjaku, li huwa qaddis Biżantin. Mbagħad meta ġew in-Normanni biex peress issa sirna ma' Ruma, poġġew sabu qaddis li kien jaqa' fuq l-istess ġurnata tal-festa li kien San Mikil. U l-kappella għamluha kappella ta' San Mikil, però l-Maltin baqgħu jiftakruha bħala ta' San Mikil Sanċir. Fimt kien hemm daw dis cultural Dik kienet isir manka din dan it-tibdil kien isir anke mill-paganizmu għal kristjaneżmu. Għana reliġjon kristjana mhijiex ludija, reliġjon kristjana hija greko-romana. Anka l-anġli pereżempju, daw l-infern, il-ġenna, daw ma ssibhomx fil-reliġjon ludija, ma teżistix. Il-lut tmut daqshekk. M'hemmx ġenna u infern, tmut. Imma fil-detajt fil-reliġjon ludija kif kienet pratikata dak iż-żmien, il-ġurnata. Dak li kien jemmen Kristu u l-Apostli. Fil-fatt il-lut għadhom sal-lum, pereżempju meta jiddaf kun hemm xi terrorist u jisplodi xi bass, kif jagħmlu speċjalment daw l-Ortodoss, jisibu kull biċċa ta' ġisem għax inkella dak li jkun ma jistax iqu fl-aħħar għax il-lut għalihom li jeżisti huwa ġudizzju universali tal-aħħar. Sewwa. Meta terġa' tieħu l-ġisem. U hemm tibda mbagħad il-ġenna u l-infernu dal-affarijiet kollha. Iġverdi fil aħna evolvit. Daw x'ismu nemnu aħna, daw evolvew iż-żmien u ħadnihom mir-reliġjonijiet oħra. Nara qisu dak iż-żmien ħana ġara. Pereżempju fi żmieni fis-60s u 70s kienet moda ħafna immorru l-Indja, il-Buddiżmu fi żmien il-Beatles u da. U jien naħseb kien ġara xi ħaġa simili. Dak iż-żmien kienu moda ħafna popolari ħafna daw these mystery religions għax ir-reliġjonijiet pagani ta' Ruma ma kienu xituk dik iċ-ċerta kienu differenti ħafna, ment il-mystery religions kienu hekk misterjużi u da. U r-Rumani kienu jaċċettaw ħafna, ir-Rumani sakemm tadura lill-imperaturu da, tista' tagħmel li trid. U għalhekk li kellhom problema bl-insara, l-insara qalu sma' tagħna u tagħna biss. L-oħrajn kollha żibel. U r-Rumani ma setgħux jaċċettaw għalik, bekk li kien hemm ċerta persekuzzjoni, mhux daqskemm naħsbu, mhux daqskemm jgħidu. Imma kien hemm, ma nifhimha da bħal meta aħna l-insara l-Maltini tal-Ġeħova Witness ma tħabtu lix ma dal-bib. L-istess ħaġa.